Bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika l-Gvern se jagħti medja ta' 18,000 euro f'għajnuna diretta lin-negozji li jiftħu joperaw. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema ta' Għada Aħjar, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li fit-3 xhur li ġejjin il-Gvern alloka 200 miljun euro biex jiġu investiti fl-intrapriżi u negozji. Il-Ministru Xkembri fakkar kif wara dan il-pjan strateġiku f'Ottubru li ġej il-Gvern se jippreżenta budget. Il-Ministru Silvio Xkembri elenka uħud mill-miżuri li bihom in-negozji se jkun jaqbillhom li jiftħu għax se jieħdu fajnuna medja ta' 4 darbit aktar minn dawk li ma jiftħux. Huwa semma l-estensjoni fl-għajnuna ta' ħlas ta' pagi, għajnuna għal kirjiet, rivużjoni ta' 50% fil-kontijiet tad-dawl, rivużjoni fil-ħlas tal-liċenzja kummerċjali u għatjiet fi kredit tat-taxxa. Inħeġġeġ lin-negozji u s-self-employed kollha sabiex hekk kif jiftħu l-iskemi japplikaw għalihom mal-Malta Enterprise u għalhekk jibbenefikaw minn din l-għajnuna finanzjarja li finalment qed nagħtu biex nassiguraw l-aktar meta n-negozji u s-self-employed għandhom bżonn hemm il-Gvern ta' support għalihom. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li wara li tħabbar dan il-pjan b'injezzjoni ta' 900 miljun euro żdiedet l-enerġija fost in-negozji. Kien hemm entużjażmu kbir li qegħdin jerġgħu jaraw li s-sitwazzjoni rridu nerġgħu mmorru kemm jista' jkun lura għan-normal u qegħdin jemmnu bi sħiħ li l-Gvern qed hemm u qed jagħmel dak kollu possibbli sabiex jgħin in-negozji u l-familji jerġgħu jirpiljaw. U għalhekk jien fiduċjuż li l-poplu ħajkompli jkollabora mal-Gvern, li ħajkompli jkollabora wkoll man-negozji tagħna. Dwar il-vouchers ta' 100 euro li se jirċivuhom persuni tal-fuq minn 16-il sena biex jitnefqu f'negozju u postijiet ta' akkomodazzjoni turistika, il-Ministru Silvio Xkembri qal li l-pubbliku se jirċievi dawn il-vouchers permezz ta' posta reġistrata. Il-pubbliku jrid jiffirma għal dawn il-vouchers li se jaslu fil-jiem li ġejjin sabiex ma jkunx hemm abbuż. Qal ukoll il-vouchers ħajkunu b'kuluri partikolari biex juru fejn u kif il-voucher jista' jintnefaq f'dawn it-3 xhur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.